dan huwa anniversarju importanti. Ħafna li dispjaċina ninnotaw li mhux qed jiġi mmarkat mill-Gvern Malti. Il-Gvern Malti donnu ma tgħallem xejn mill-fatt li qatlet ġurnalista u li kellna inkjesta pubblika li sabitu ħati illi ħoloq iċ-ċirkostanzi biex din il-ġurnalista tinqatel. Eksaħ il-President tar-Repubblika Robert Aquilina meta s-sibt fil-għodu fil-Belt Valletta laqda non-governattiva nediet esebizzjoni bl-isem Defni Eroj Maltija b'tifkira tal-ħames anniversarju mill-assassinju tal-ġurnalista Defni Caruana Galizja. Aquilina saħaq li fil-waqt li l-Parlament Ewropew se jagħmel diskussjoni fil-Parlament dwar il-qtil ta' Defni, il-Gvern Malti bl-ebda mod ma qiegħed jagħti ġeħlila bħal donnu jrid innessi li ġurnalista inqatlet f'Malta. Dan warrab il-rakkomandazzjoni tal-inkjesta pubblika pereżempju li jkun hemm liġi f'Malta illi tiġġieled lill-mafja meta l-Oppożizzjoni resqet mozzjoni sabiex propri jkollna leġiżlazzjoni antimafja, il-Prim Ministru qal li dak kien ikun ifisser illi ngħidu illi Malta hija stat mafjuż. It-tieni nett f'dawn l-aħħar xhur rajna li l-Gvern jagħmel dak li suppost jidher illi huwa riforma favur il-ġurnaliżmu, però din ir-riforma assolutament ma tipproteġix il-ġurnalisti mir-riski veri li jeżistu u lanqas il-metodu li jingħażel ma huwa ġust għaliex hu metodu illi ma jinvolvix lill-ġurnalisti nifisom adekwatament u lanqas ma sar konsultazzjoni effettiva mal-familja ta' Defni Caruana Galizja. Din l-esebizzjoni tfakkar f'ħames skandli fejn fi kliem laqda Repubblika Defni Caruana Galizja kellha raġun. Fosthom meta hija kritikat il-beħ tax-ċittadinanza lin-nies li ma kellhom l-ebda konnessjoni ma' Malta. Il-ġurnalista Defni Caruana Galizja kommenta dwar kif titxur wara l-ħatra ta' Joseph Muscat u għabbat lil-Henley & Partners biex ibijaw il-passaporti Maltin. Il-ġurnalista Defni Caruana Galizja kixfet ukoll il-kuntratt tal-privatizzazzjoni ta' tliet sptarijiet pubbliċi kien miftiem maxxerreja qabel ma saret is-sejħa tenders u saħansitra pubblikat il-kuntratt sigriet favur Fighters Global Healthcare. Kritika li ma ġietx mill-qwa tajjeb mill-Gvern. Din il-wirja tfakkar ukoll meta Defni Caruana Galizja żvelat li Keach Kembri u Konrad Mizzi kellhom kumpanija kull wieħed fil-Panama li nfetħu ftit wara lill-Labor tela fil-Gvern fl-2013. Din l-esebizzjoni kienet indirizzata wkoll minn Clemence Dujardin mill-Occupy Justice. Fl-aħħar nett il-President tal-Aqda Repubblika appella lill-pubbliku sabiex jattendi għall-attivitajiet organizzati minn Repubblika, Occupy Justice u manueldelija.com li se jsiru bejn l-erba 12 ta' Ottubru sa 2-17 ta' Ottubru b'tifkira tal-ħames anniversarju mill-assassinju ta' Defni Caruana Galizja.